Il-Prim Ministru Robert Abela reġa' uża l-jum tal-Ħadd għal diskors partiġjan, kważi injora l-pandemija tal-koronavirus u ħareġ onqu għall-iskema tal-beħ tal-passaporti, skema li hu sejjaħ programm. Dan il-programm niddefenduh bis-saħħa u biex insalvawh. Ma nissemmurru f'direzzjoni li naċċettaw li dan il-programm jieqaf imma li jsiru l-emendi li huma meħtieġa, anzi inqas ngħid li huma meħtieġa. F'intervista fuq l-istazzjon Laburista, Robert Abela qal li jrid iżomm skema li għalkemm il-Gvern qed jgħid li daħħal il-flus minnha ftit li xejn rajna dawn il-fondi jiġu użati biex jiġu mejjuna l-familji Maltin u Għawċin, skema li ħamritilna wiċċna mad-dinja kollha. Kieku ma kenniex dan il-programm, kien ikollna diffikultà ħafna kbar biex nibnu l-War Chest. War Chest li nsiet mal-110,000 ħaddiem, War Chest li ħalliet li l-poplu Malti ħallas fost l-ola kontijiet tandawlu l-ilma meta l-prezz taż-żejt jgħat l-inqas li kien mill-1999 l-hawn. Kont dejjem konsistenti fil-pożizzjoni li dan il-programm irridu niddefenduh, tajjeb li ngħid ukoll id-dialogu li għandna mal-Kummissjoni huwa wieħed kostruttiv fejn smajna dak li għandha xi tgħid il-Kummissjoni, spjegajna l-pożizzjoni tagħna se nkomplu nispjegaw il-pożizzjoni tagħna u nemmen illi b'kontinwazzjoni ta' dan id-dialogu se naslu għal ftehim li jkun wieħed aċċettabbli għaż-żewġ naħat, tibqa' fl-aħħar mill-aħħar li din hija l-ċittadinanza hija prerogattiva nazzjonali. Il-Prim Ministru qatt tal-biċċa kbira tal-intervista tiegħu jitkellem b'diskors partiġjan immirat biex jirbaħ il-voti minn sitwazzjoni kritika, dan filwaqt li ftit li xejn tkellem dwar il-COVID-19 f'pajjiżna u x'se jiġri mill-miżuri li bħalissa hemm imposti. Qegħdin noqorbu lejn dak il-mument u qegħdin noqorbu sew lejn dak il-mument fejn nibdew innaqsu r-restrizzjonijiet, mhux innaqsu r-restrizzjonijiet kollha. Ma jistax ikun li jsir hekk jekk nagħmlu l-iżball li naqsu r-restrizzjonijiet kollha b'mod maġġel inkunu għamilna ħsara lejn dak kollu li għamilna s'issa. Waqt l-istess intervista, Robert Abela tkellem dwar l-iskart u tkabbir tal-miżbla tal-Mata fejn kompletament injora l-fatt li Gvern Laburista għal 7 snin ħalla l-iskart suppost sorted out jiġi mħallat tant li issa se tittieħed art verġni biex isir spazju fejn jitpoġġa l-iskart. Din kienet waħda mill-ħafna intervisti li għamel Robert Abela fl-aħħar ġimgħat kemm fuq ix-xandir tal-Istat u x-xandir Laburista mingħajr ebda ġurnalisti preżenti biex jisaqsu l-mistoqsijiet li l-poplu Malti u Għawċi jixtieq li jkunu mwieġba mill-Prim Ministru.